L-att ta' turisti li waslu Malta f'April żdiedu b'aktar minn 16% meta mqabbel mal-istess xahar tal-2025 b'aktar minn nofshom iżuru Għawdex u Kemuna. Ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru l matul ix-xahar ta' April il-waslit tat-turisti ammontaw għal madwar 409,000. Il-maġġoranza assoluta tagħhom żaru Malta qalb tagħla, iżda aktar minn 20,000 turist ġew Malta għal raġunijiet ta' xogħol. L-akbar qatt ta' turisti kellhom bejn il-25 u l-44 sena, warahom kien hemm dawk fl-età ta' bejn il-45 u l-64 sena. Meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel, l-att sħiħ tal-jiem imqattajn Malta talab 6.1% u laħaq iż-2 miljun u 100,000 lejl. Il-biċċa l-kbira ta' dawn l-lieli kienu mqattajn fi stabilimenti ta' akkomodazzjoni mikrija u t-tul medju kien ta' madwar 5 tiljieli. Residenti mir-Renju Unit, l-Italja u l-Polonja ammontaw għal 45% tat-turisti li waslu Malta, bis-suq Ingliż jibqa' l-aktar wieħed popolari. F'April 2026 in-nefqa tat-turisti laħqet 335 miljun euro, żieda ta' 13.1% fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. L-infiq medju kull lejl kien smat li ammonta għal 157 euro. Min Jannar sa' April 2026, in-nefqa sħiħa tat-turisti kienet stmata li tilħaq id-919 miljun euro, fil-waqt li n-nefqa ras għal ras kienet ta' 756 euro. Il-turisti li żaru Għawdex u Kemuna kemm dawk li għadu għal ġurnata kif ukoll dawk li raqdu hemm ammontaw għal 227,000 jew kella 55.5% tat-turisti kollha.